Il-qoddiesa li fakret il-91 anniversarju mit-twaqqif tal-Partit Laburista kienet preżeduta mill-Isqof ta' Tirana Monsignor George Frendo li ġie apposta mill-Albanija għal din iċ-ċelebrazzjoni. Preżenti għall-qoddiesa kien hemm il-mexxej Laburista Joseph Muscatu Martu Michel, id-deputat mexxej Angelo Farrugia u Martu, l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista, deputati, membri tal-Eżekuttiv, feratu kumitati, kunsilliera mill-lokal u għaqdiet oħra mill-ħin. Waqt l-omelija, Monsignor George Frendo saħaq fuq l-importanza li l-Knisja tħares il-partiti politiċi bħala għajn ta' għajnuna s-soċjetà. Filwaqt li faħħar il-ħidma tal-Partit Laburista, saħaq fuq l-importanza li l-partiti politiċi ma jsirux għodda li tifli biss l-ekonomija u tinsa l-aspett soċjali. Waqt l-omelija, Monsignor George Frendo elenka wkoll ħafna mill-problemi li qed tiffaċċja llum is-soċjetà Maltija, waqt li refera wkoll għal mod kif tul is-snin evolviet il-kwistjoni politiko-reliġjuża f'pajjiżna. Kien hemm żmien meta konna nħarsu lejn xulxin bajnejn suspettużi. Ħadd ma kien jirbaħ fi żmien bħal dak. Miż-żmien ta' sfafar u tal-umbrelel sar ħafna tibdil fuq iż-żewġ naħat. Kif jgħid il-Latin, tempora mutantur et noscum illis, żminijiet jinbidlu u aħna magħhom. Attenda wkoll iben l-ewwel Prim Ministru Laburista Paolo Boffa, l-professur arkitett Joseph Boffa, waqt li bintu Lara rat ukoll waqt il-quddiesa. Wan se jxandar din il-quddiesa nhar il-Ħadd li ġej fid-9:09 ta' filgħodu.